Jinsabu għall-konsultazzjoni pubblika numru ta' standards soċjali regolatorji li għandhom l-għan li jtejbu S-Servizzi fil-Komunità relatati ma' vizzji. Dawn l-istandards huma imsejsa fuq il-prinċipji bażiċi tad-dinjità, privatezza, dritt għall-għażla, sigurtà, twettiq tal-potenzjal, ugwaljanza, individwalità u diversità. Il-Kap Eżekuttiv tal-Awtorità tal-iStandards Ħarsien Soċjali Matthew Vella spjega li dawn l-istandards jinkludu interventi ta' sapport personalizzati, drittijiet u tisħiħ tal-membri fil-komunità, saħħa u sigurtà u immaniġġjar tad-data u tqassim tal-informazzjoni. Illum għall-ewwel darba li l-professjonisti li jaħdmu fis-settur tal-alkohol, id-droga u addictions oħra qed intuhom linja gwida ċara ta' kif joperaw. Barra minn hekk lil min qed jirċievi s-servizz qed intuh dokument x'għandu jistenna. B'dawn l-istandards qed tikber il-kollaborazzjoni ma' entitajiet varji u anke id-dialogu ma' dawk kollha konċernati biex jitjiebu S-Servizzi għan-nies. Qegħdin nużaw din l-okkażjoni sabiex inkabru dialogu, inkabru l-kollaborazzjoni biex verament ikollna servizzi ta' ħarsien soċjali li qed iħallu impatt sinifikanti fuq il-ħajja tan-nies hemm barra. Il-Ministru għall-Familja u Solidarjetà Soċjali Michael Falzon appella biex min verament għandu bżonn dawn is-servizzi ma jiddejjaqx jużhom. Il-konsultazzjoni pubblika se tibqa' miftuħa sa 17 ta' Jannar. L-appell tiegħi lil dawk kollha hemm barra huwa illi jersqu biex jingħataw l-għajnuna li jista' joffri dan il-pajjiż. Il-kumplament għandna wkoll inżidu ħafna l-awareness u ħafna reaching out fis-soċjetà tagħna. Idħol fuq għan.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq għan permezz ta' One Play.